9 ta' frar Santa Skolastika Verġni għexet bejn is-snin 480 u 547. Santa Skolastika twildet fis-sena 480. Kienet tiġi oħt San Benedittu u x'aktar xtewmija miegħu. Hija kienet ikkonsagrata verġni minn meta kienet għadha żagħżugħa. Meta San Benedittu mar Monte Cassino fejn bena l-monasteru famuż tiegħu, Santa Skolastika marret toqgħod xi 5 mil il bogħod minnu, f'Lombardoria, qrib Monte Cassino li hemm waqfet monasteru għas-sorijiet li josservaw ir-regola ta' San Benedittu. Saret ukoll badessa superjura, aktarx taħt id-direzzjoni ta' Huwa. Kienet tmur tintaqa' ma' Huwa darba fis-sena, ftit qabel ir-Ramdan biex jiddiskutu ħwejjeġ spiritwali u jitolbu flimkien. Billi ma kienx tista' tidħol fil-monasteru tiegħu u flimkien ma' xi patrijiet kien imur jiltaqa' magħha f'dar fil-qrib. Papa San Girgol jirrakkonta l-aħħar laqgħa ta' dawn iż-żewġ ta' Huwa qaddisin li ġrat 3 ijiem qabel il-mewt ta' Santa Skolastika u ftit ġimgħat qabel dik ta' San Benedittu. Dan il-qaddis niżel l-Olja Cassino ma' diversi patrijiet u qgħad ġurnata ma' oħtu. Fil-għaxija huma kielu flimkien u komplew jitkellmu sat-tard. Skolastika talbet lil Huwa biex ma jitlaqiex, iżda jibqgħu jitkellmu sa filgħodu fuq il-għena tal-ġenna. Imma l-abbati ħass li kellu jerġa' lura fil-monasteru biex jgħaddi l-lejl hemmhekk. Skolastika bdiet titlob u tibki. Santa Skolastika kienet ħasset li ma kienitx se ddum ħajja, għalhekk talbitu biex jgħaddu l-lejl jitolbu flimkien. Imma hu ma rridx jiksel ir-regola tal-monasteru li kien għamel huwa stess u jqatta l-lejl barra mill-monasteru. Ġara li qamet tempesta qalila u San Benedittu ma setax joħroġ mid-dar u hekk kellu jibqa' d-dar ma' oħtu. Santa Skolastika qaltlu: "Tlabtek favur u inċ ħattuli, tlabtu lill-Alla u tawli." San Girgor il-Kbir jikkummenta: "Il-liġi tal-imħabba rebħet fuq il-liġi tal-ġustizzja u d-dixxiplina." 3 ijiem wara, Santa Skolastika mietet fis-sena 547 fl-età ta' 67 sena u San Benedittu ra lir-ruħa bħal ħamiema tittajjar lejn is-sema. San Benedittu difina fil-qabar li kien ħejja għalih innifsu u meta mietu ġie midfun ħdejha. San Girgor jikkonkludi: "L-iġsma ta' dawn it-tnejn qegħdin fil-post tal-mistrieħ flimkien, kif fil-ħajja l-irwieħ tagħhom kienu dejjem ħaġa waħda falla." Hekk it-tewmien reġgħu ingħaqdu wara li waqfu iż-żewġ frijaj ta' dik l-ordni kbir li baqa' jiffjorixxi għal 14 seklu u n-numru tal-qaddisin li ta' l-Knisja ileħħaq aktar minn 5000. F'Malta għandna żewġ monasteri tas-Sorijiet Benedettini, wieħed fl-Imdina u l-ieħor fil-Birgu. Fil-kalendarju universali it-tifkira ta' Santa Skolastika issir fl-10 ta' frar. Iżda f'Malta billi dakinhar niċċelebraw il-festa tan-nawfraġġju ta' San Pawl u San Pawl huwa l-patrun tagħna l-Maltin, issir fil-jum ta' qabel. Qari mill-ktieb tad-Dijalogi tal-Papa San Girgol il-Kbir bit-titlu Kellha seta' aqwa għax ħabbet iżjed. Skolastika, oħt San Benedittu, sa minn xkunet akkonsagrat ruħha lill-Alla li jista' kollox. Kellha d-drawwa li darba fis-sena tagħmel żjara lil Huwa u dan il-bniedem ta' Alla kien jinżel jiltaqa' f'kamra li l-irħib kellhom barra mill-monasteru mhux il-bogħod mill-bieb. Darba ġiet bħas-soltu u Huwa ħamijaw xi dixxipli u niżel jiltaqa' magħha. Għaddew il-jum kollu jfaħru lill-Alla u jitħattu bejniethom fuq ħwejjeġ qaddisa. Meta kien dieħel il-lejl ħadu xi ħaġa tal-ikel flimkien u ma baqgħu jitħattu fuq il-ħwejjeġ ta' Alla u l-ħin għamel sewwa. Għalhekk dik il-mara qaddisa talbet lil Huwa u qaltlu:
nitolbok biex ma titlaqnix waħdi dal-lejl, imma nibqgħu ngħidu xi ħaġa fuq il-għena tal-ħajja tas-sema sa ma jisbaħ. U weġiba, x'intejt oħt, ma jistax ikun li jien nibqa' barra miċ-ċella. Meta rat li huwa ċaħdilha t-talba tagħha, dik il-mara qaddisa qiegħdet idejha fuq il-mejda b'subajja ġo xulxin, serħet rasa fuq idejha u talbet lill-Alla li jista' kollox. Ma li refat rasa minn fuq il-mejda beda jibberra u jurijat waħda f'waħda u qabdet niżla xita bil-qliel, hekk li la Benedittu u lanqas ħutu reliġjużi la kienu miegħu ma setgħu joħorġu barra mill-kamra fejn kienu bil-qiegħda. Imbagħad ir-raġel ta' Alla sewwet qalbu u beda jitniet u qalilha: Alla li jista' kollox jaħfirlek oħt x'għamilt. Hi weġbitu: tlabt lilek u ma ridx tismani, tlabt lill-Alla tiegħi u semani. Mela issa oħroġ jekk tista' ħallini u erġa' lura fil-monasteru. Iżda hu li ma ridx jibqa' hemm minn rajh, kellu jibqa' bil-fors, u hekk ġara li għaddew il-lejl kollu mqajmin iferħu lil xulxin bi kliemhom fuq il-qdusija tal-ħajja spiritwali. U xejn mu tal-aġeb li dik il-mara uriet ruħa aqwa minn huwa, għax la darba Alla huwa mħabba kif jgħid San Ġwan nistgħu ngħidu bir-raġun kollu li hija kellha seta' aqwa għax ħabbet iżjed. Ġara mbagħad li wara 3 ijiem ir-raġel ta' Alla kien bil-qiegħda f'ċeltu, iħares il-barra bajnejh il fuq u lemaħ ir-ruħ ta' oħtu barra minn ġisimha tittajjar f'sura ta' ħamiema u dieħla s-sema. Dik il-glorja kollha tagħha imlitu bil-ferħ u nfexx rotħaj lill-Alla li jista' kollox bin-nijiet ta' tifħir. U mbagħad bat lil ħutu reliġjużi biex iġibu il-katavru tagħha fil-monasteru u difnuh fl-istess qabar li kien ħejja għalih innifsu. B'hekk ġara li bħalma l-erwieħ tagħhom kienu dejjem marbutin bejniethom falla, li ġisma tagħhom ukoll anqas fil-qabar ma nfirdu minn xulxin. Regolarment nilmentaw għaliex għandna ħafna x'nagħmlu, li ma nafux mnejn se nibdew u fejn se nispiċċaw. Nixtiequ l-ġurnata fiha aktar minn 24 siegħa. Donnu li aktar mat-teknoloġija moderna tipprovdilna għajnuniet biex iħaffunna x-xogħol, aktar insibu x'nagħmlu. U meta kultant jirnexxinna nieħdu vaganza mhux biss naslu lura aktar għajjinin, imma aktar x'insibu li x-xogħol li ħallejna warajna ikollna impattu għalih wara. Quddiem dan il-paradoss tal-ħajja moderna xi nisa iħallu dan il-ġenn biex jidħlu jgħixu f'monasteru u fuq il-passi ta' San Benedittu u Santa Skolastika jagħmlu ħilithom biex iħarsu ir-regola monastika ta' silenzju u ubidjenza u umiltà. Kemm għandha x'tgħidilna din fid-dinja li ngħixu llum. Fil-mixja tal-ħajja l-Ispirtu t'Alla jissejjaħ lil min jixtieq. Is-sbuħija tal-persuna tkun ir-rigal għal Alla biex permezz ta' ħajja dedikata għat-talb, riflessjoni u xogħol komuni fil-monasteru jagħmlu ħajjithom vakazzjoni li tagħmel sens. Minkejja t-taħbit u l-impenji tiegħek nistiednek biex tfittex ftit ħin kuljum, ħalli tagħmel ftit ħin ta' riflessjoni dwar il-valur vera tas-silenzju. Mhux bħala ħarba mir-realtà tal-ħajja, imma bħala valur nisrani fejn il-bniedem l-ewwel jiskopri tassew lilu nnifsu biex f'dak il-ħin jiskopri wkoll lill-Alla. Talba lil Santa Skolastika. O warda sabiħa tal-imħabba, inti kon dejjem fidila mal-aruż divin tiegħek, billi offrejt il-volontà tiegħek kollha lilu u bekk ippurifikajt lil qalbek mill-ħwejjeġ tad-dinja u kebbista bl-imħabba divina tiegħu. U nispiċċa b'talba tal-liturġija tas-sigħat. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Santa Skolastika għamel mulej li nitalmu minna biex naqduk b'imħabba sħiħa u bekk ikun jistħu inna li tfawwarna bil-għena ta' mħabtek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.